Liquorish All Stars edition. Ir-rebbieħ tal-20 edizzjoni tal-Liquorish All Stars u Fredrick Grech biex sar l-uniku kompetitur ta' dan il-programm popolari fuq l-istazzjon 1 li fil-fatt rebħu darbtejn. Differenti minn edizzjonijiet preċedenti kollha din is-sena, it-tim tal-Liquorish ta' jagħmel xi ħaġa differenti biex jiċċelebra l-20 anniversarju u l-grupp ta' 10 parteċipanti ttieħdu l-Kambodja f'kultura kompletament differenti minn dik li aħna mdorrin għaliha. Dan minn barra li l-10 parteċipanti tal-programm ippreżentat minn Andrea Kassar kellhom jgħixu ħajja maqtuwa minn kull kumdità u teknoloġija moderna. Fit-tmiem l-aħħar programm is-sensiela li xandar it-tnejn filgħaxija u kien il-15 il-wieħed, Fredrick ġab l-akbar ammont ta' voti mit-telespettaturi. L-avventura tiegħu f'Liquorish kienet bdiet l-ewwel darba fl-2012, meta fil-Marok kien eleb il-kompetizzjoni tal-parteċipanti l-oħrajn. Issa fl-edizzjoni ta' din is-sena spiċċa finalist ma' Paula Gafa, iżda fil-vot finali kienu li reġa' kiseb l-akbar simpatiji. Fit-tmiem emozjonanti fl-istudju mdawwar mill-bqija tal-parteċipanti, Fredrick ġie ppreżentat bl-unur għat-tieni darba fl-istorja tal-Liquorish mill-preżentatriċi nnifisha.